Ir-rapporti tal-Aġenziji tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu iservu biex jiġbdu l-investiment lejn dak il-pajjiż li jkun qed jingħata ċertifikat pożittiv. Sostna dan l-ekonomista Malcolm Bray li fisser kif iċ-ċertifikat pożittiv li ngħata pajjiżna minn Standard & Poor's jista' jkollu effett fuq l-investiment f'Malta. Investituri barranin lejn dawn it-tip ta' ċertifikati li iktar li jħarsu għax inti gvern jista' jipprova jagħmel marketing campaigns imma finalment l-investituri barranin li iktar li jħarsu huma lejn dawn l-istituzzjonijiet li huma indipendenti u jagħmlu assessment huma. Ġifieri dan huma l-aħjar ċertifikat li pajjiż jista' jkollu. Malcolm Bray qal li r-rapport ta' Standard & Poor's jindika li s-settur ekonomiku miexi b'ritmu tajjeb. Fi kliem Bray kellu impatt pożittiv ħafna it-titjib fis-suq tax-xogħol fejn żdiedu n-nies jaħdmu u naqas il-qatt. Dan ir-ċertifikat jistrieħ fuq andament ekonomiku li għaddej pass maġġel u anke sitwazzjoni fil-suq tax-xogħol li hija tidher favorevoli. Fattur ieħor li qed jgħin l-ekonomija tikber huwa s-sehem tan-nisa fil-post tax-xogħol. Li min-naħa qed jgħinhom anke lilhom biex isiru finanzjarjament iktar indipendenti. Imbanda l-oħra b'mod makroekonomiku dan qed jiġġenera iktar dħul fil-pajjiż u b'hekk l-ekonomija qed tikber. Fil-fatt ir-rapport ta' Standard & Poor's jgħid li żieda fil-pagi u s-sem akbar tan-nisa fil-post tax-xogħol żied id-dħul tal-familji.